għandhom bit-tikketta, ħanisimgħuhom mbagħad ikollna ċans inkellmuhom. Daw kienu duett bil-kanzunetta tagħhom it-tikketta se nittamaw li narawhom ovvjament fil-19 ta' Settembru għal konkors Kanzunetta Indipendenza. Fejn marru? Mikael u Xeri li jitħalli jkollna ċans inkellmuhom ftit, naraw ovvjament insabu ma' sezzjoni stabiliti, ġifieri xi ftit esperjenza Mikael u Xeri li siġa għandkom. Kif intom? Sħana mmorrajt. Minn daw xi tmorru xi ftit baħar? Preparamenti, bejna xogħol u hekk jiġifieri. Din hija l-ewwel darba fil-konkors Indipendenza jew ġieli ħadtu sehem? Jiena kont fil-2010 rebbieħa tat-talent żagħżugħ u fl-2014 ukoll kelli l-opportunità li niġi t-tielet post bil-konsert Ħolma ta' Nazzjon u din id-darba naqgħat maħija nistgħu ngħidu hekk fil-mużika biex ikollna din id-duett ukoll li għaddiet għall-finali. Għalik, inti l-ewwel darba? Kont ukoll fl-2013, kont mal-kuġina tiegħi Marja Galja, nsemmilha minn hawn. Waslet kif qalet Cherlys għadna biex naħdmu fuq dan il-proġett duett u tiġi ndaħlu għall-indipendenza. U nixxina naddu għaddi konkors. Ġifieri ma dejjem tħalt ma' xi ħadd qatt ma parteċipajt. Għaliex imma? Dis-sena kelli l-esperjenza intażilt solist ukoll, ma kelli nwaqqa kanzunetta u ntażilna wkoll b'miraġġ, intażilna b'tliet kanzunetti mal-20.
Ma kellna waqgħa waħda ma' din esperjenza Għalli xirtu kolkom kanzunetta waħda u xie. U di ovvjament kienet waħda li ġabet L-iktar l-iktar punti. punti. Allura ma' żewġ timiet binna li l-kanzunetti l-oħra jaw. Kif taħdmu mal-kompozituri u l-awturi, kif taħdmu bħala tim? Mela, bażikament bħala deċiżjoni bħala tim nażlu jiena u Mikael. Ovvjament nkunu rridu nħossuna komdi, minħabba li hemm żewġ opinjonijiet u anka iktar. Għax għandna tim speċifiku li dejjem ikun warajna bħal manager tagħna u hekk li dejjem naħdmu flimkien. Bażikament imbagħad ikollna Minu l-manager ta' Markarija Bejlis. Alright. Bażikament imbagħad id-deċiżjonijiet nieħduhom aħna kollha biex finalment noħorġu bl-aħjar prodott għall-udjenza u anka xi ħaġa li tkun toġob lilna wkoll. Mintom etnej, kif qed taħdmu flimkien? Qed taqblu qegħdin tiġġieldu? Ifhem. Bħal ħwa, aħna inna nafu xulxin kważi 12 sena issa, ġifieri mhix bidu. Il-proġett wetti ilu sentej kollox. Imma għandna bħala solisti nikkompetu flimkien kompetizzjoni jekk tista' ssejħilha hekk. Issa se ngħisna parti mill-familja ta' xulxin u Jiena kontent ħafna li għandi dal-proġett duet, ġifieri wkoll għal-qalbi argumenti ħafna. ta' tfani. Ta' min kienet l-idea li tagħmlu dan il-duett? Naħseb l-ewwel inti bdejt. Dak kan ngħidlek, dak konna morna u nassella stana xento, konna ntażilna festival Italjan ntażilna mal-finali it-tnejn li aħna. U minn dejjem kont ngħidilha xejn, jindu xi ħaġa, jindu xi ħaġa, jindu xi ħaġa. Waqt l-aħħar ġejna Malta, ġejna f'ġimagħtejn tliet ġimgħat li naħdmu daħħalna l-Eurovision u ġejna mal-ewwel mat-top 40 ta' Eurovision u hekk insomma u deċidna li nibqgħu naħdmu kuntent ħafna, ġifieri dejjem għandna l-opinjonijiet imma dejjem fl-aħħar mill-aħħar qbilna mal-opinjonijiet ta' xulxin. Dak kollox. Kontentissimi u maħniex qed ġifieri ħanibqgħu sejrin kemm Kemm bżonn il-probabilitina il-voti. saħħa komplu għaddejjin. Iġvi apparti dil-kanzunetta, nifhem li għandkom kanzunetti oħrajn li ħdimtu flimkien. Eżatt. Bħal tistgħu tgħiduli x'għamiltu? Ovvjament dis-sena kellna bħal konkors kanzunetta Indipendenza kellna kanzunetta Miraġġ kienet kol bħala duett. Ta' Mike Xikluna u Polellun. u kelli id-diska solist tiegħi fakkarni kantata ħanajdlek. Il-kompositur Marco Tebono kolli kitbidna bit-tikketta u l-awtur Deo Grek. Lele, ma bħala duett, bħala għattu li għanna dal-proġett ilu flimkien sentej, x'għamiltu flimkien? Konna l-esperjenza li morna fi Ħbibuwed ġo programmi ġifieri tantu popolari li mbagħad iteġdinha li ovvjament il-karattru tagħna kiber ukoll fih ukoll u n-nies jafuna ħafna minn dal-programm hekk. U ġifieri lajna ħafna eżempju kummenti pożittivi li iktar tagħna materjal ta' cover versions ukoll. Ġifieri għandna bħala eżempju fuq media soċjali u hekk nitfgħu ħafna videos ta' spiss naħdmu fuq materjal ta' cover imma ovvjament bl-istil tagħna u materjal ġirani mbagħad iktar ma jgħaddi żmien iktar inkomplu nelaboraw fuq ukoll. Għandkom xi pjanijiet hekk għall-futur jew xi ħolma partikolari li tixtiequ taraw Issa ovvjament qegħdin bħala fuq hekk eżatt issa l-indipendenza ovvjament neħdu pass pass, imma ovvjament diġà qegħdin naħdmu kemm għall-Eurovision u kemm għall-festivals oħra nibdew naħdmu bil-mod il-mod. Għasab tibdew tikkuntatjaw l-kompożituri, awturi kif taħdem, intom tikkuntatjaw u ma jikkuntatjawkom. Skont, mhux dejjem l-istess. Ġeneralment aħna nitkellmu mal-manager tagħna naraw li mat-timijiet u mbagħad jieħu veru u nagħmlu l-meetings flimkien. Qatt ma tħajjartu tikbu xi ħaġa intom u tikkomponu xi ħaġa Kondi mużika. l-istudio tiegħi Kif għandna l-istudio ma ġieli eżempju u Mikael iduq il-pjano u l-kitarra. U jiena nħarbex xi ftit serba kelmiet l-emmulaw. Allura bdejna milux ktibna wkoll xi ħaġa imma lista tinżommu għalina sakemm tipo nirfinaw. Nimmaġina li da ikun hemm proċess jiġi ma nasibx li tiġi millu mal-għada sakemm toħroġ Inti kanzunetta. war li tiktib għabba titażel ma miħa taħdima Il-produzzjoni, recording guys, il-kanzunetta. produzzjoni u kollox, u inti trid tara. Għadna bidu, għadna tinnidraw is-sistema wkoll. Nawguralkom li kolkom suċċess kbir fiha. Kif qed tippreparaw ruħkom għall-konkors tal-indipendenza? Mela bħala konkors rehearsals on the go, ġifieri. Kuljum ma ta' tajli on the go? Ġeneralment iva. Ġifieri niftehmu l-ħinijiet għax ħabba li u jaħdem u jien naħdem ukoll. Niftehmu l-ħinijiet u nintaqgħu jew għandi jew id-dar tiegħu. Mod ovvjament ikollna li tinsma' Ma dejjem tagħna. nixxina nsibu ħinijiet Le, ta' problema. mhux daqshekk problema. Niftehmu ħafna bejnietna. Mela jien nawguralkom tkomplu għaddejjem bir-rehearsals tagħkom u li narawkom fit-19 ta' Settembru għall-konkors Kanzunetta Indipendenza. Good luck! Għana wasalna fit-tmiem ta' programm ieħor, programm Alfred Pro, ovvjament qabel ma nagħlaq nixtieq ningrazzja l-sponsors tiegħi. Qabel ma morru għar-riċetta l-għenna ma wasalniex għat-tmiem, skużawni.